Huwa ftehim importanti ħafna għal-raġuni li dan bnejna fuq il-ftehim kollettivi li kien hemm u rajna li nabdejtjaw ħekonna tibdiliet biex nirriflettu iktar ir-realtà tal-lum. Fosthom rajna li jkun hemm nomenklaturi li tassew jirriflettu x-xogħol li qed jagħmlu dawn il-ħaddiema kif ukoll ikun hemm sistema fejn wieħed jista' japplika biex ikun hemm iktar progression u jkollu opportunità sabiex iktar jikber f'din l-aġenzija. Il-Heritage Malta qiegħda tagħmel ħafna xogħlijiet, fosthom qed tagħmel anke uħud proġetti ġodda li qiegħda tagħmel u rajna li jkun hemm anke kumpens għal ħaddiema li jista' jkunu qed jagħmlu dan ix-xogħol jkunu inkarigati mill-proġett kollu kemm hu. Rajna wkoll jkun hemm anke tisħiħ biex ikun hemm iktar training kontinwu għal dawn il-ħaddiema minħabba li llum il-ġurnata fir-restawr, fil-konservazzjoni ta' dan ix-xogħol li huma dejjem iltaqgħu magħhom kuljum dejjem hemm żvilupp fihom. Għaldaqstant naraw li l-ħaddiema tagħna dejjem ikun hemm ir-reskilling tagħhom sabiex jikbru permezz tat-taħriġ ħalli huma jkomplu jagħmlu l-prattika tagħhom tajba u professjonali. Rajna wkoll li d-disciplina tkun iktar oġġettiva sabiex anke l-ħaddiem ikollu opportunità li jkun hemm investigazzjoni tajba u anke bord ta' disciplina ekwu li jirrifletti b'mod oġġettività. Rajna wkoll illi hawnhekk ikun hemm ħinijiet aħjar għal ħaddiema u kif ukoll affarijiet ta' family friendly measures illi anke ħaddiema li jkunu bitqala ikollhom ċertu vantaġġi sabiex huma jkunu skużati għal xi testijiet li huma jkollhom minħabba tqala tagħhom. Għaldaqstant rajna illi ikun hemm bilanċ aħjar bejn ir-responsabbiltajiet tal-ħaddiema kif ukoll id-drittijiet tagħhom dan il-ftehim kollettiv. U għaldaqstant nemmen li huwa ftehim kollettiv illi fejn il-Heritage Malta ħadd irrifletti aħjar dak li hija toffri. Nixtieq hawnhekk nieħu l-opportunità li verament infaħħar il-Heritage Malta u l-ħaddiema tagħha li qed jieħdu ħsieb is-siti tagħna kif anke qed naraw hawnhekk f'dan il-palazz tant sabiħ u nħeġġeġ il-poplu tagħna sabiex l-attivitajiet li tagħmel Heritage Malta jagħmlu ħafna ġranet ta' ftuħ fejn il-pubbliku jista' jaddendi b'xejn bil-familji tiegħu anke huwa waħdu jmur individwu waħdu u jara u japprezza l-istorja tagħna. Tassew li hawnhekk hawn ħaddiema illi verament huma mħarġa jafu s-suġġett u lesti jipprovdu din l-informazzjoni ċ-ċittadini tagħna. U hekk anke aħna bħala residenti f'dan il-pajjiż nistgħu napprezzaw aktar il-wirt kulturali u l-istorja sabiħa li għandna. Dan huwa tragward importanti ħafna għall-Aġenzija u għall-impjegati, ovvjament. Kien traġett interessanti ħafna għaliex il-ftehim kollettiv illi kellna qabel kien infassal fl-2010. Għaddew 12-il sena. Inbidlu ħafna affarijiet fis-suq tax-xogħol u fil-environment tax-xogħol u aħna ndirizzajna daw il-bidliet kollha f'dan il-ftehim kollettiv. Huwa ftehim kollettiv modern li jindirizza miżuri marbutin mal-well-being tal-familja, tal-impjegat, mal-well-being tal-impjegat stess. Daħħalna nomenklaturi ġodda biex nagħmluh iktar miftuħ l-iskop tal-collective agreement. Daħħalna gradi ġodda bejn gradi oħra ħalli jkun hemm iktar opportunitajiet għall-impjegat. F'waqt it-tfassil ta' dal-ftehim kollettiv l-impjegat kien dejjem fiċ-ċentru, ovvjament madwaru hemm l-Aġenzija. U nemmen illi dan il-ftehim kollettiv rebħet l-Aġenzija iżda rebaħ ukoll l-impjegat. Ir-reazzjoni kienet pożittiva immens fid-dawl ukoll ovvjament tal-opportunitajiet li se nagħtu mhux biss ta' promozzjonijiet l-qudiem iżda anke għal training u taħriġ għall-impjegat għal family friendly measures u għal ħafna affarijiet oħra illi kienu nieqsa fil-ftehim kollettiv li kellna qabel.